Wara li għal żmien twil kien miżbla, fit-tmiem din is-sena mistenni jibda x-xogħol fuq Park tal-Familja fil-Qortin f'Għawdex. F'artiklu li der fil-gazzetta Kulħadd intqal li wara li saru bidliet fil-pjanti, issa l-awtoritajiet mistennija jiddeċiedu fuq il-permessi. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera kien qal kif l-applikazzjoni tal-awtorità tal-ippjanar għax-xogħlijiet neċessarji tinsab fi stadju avvanzat. Spjega kif il-pjanti ta' din l-applikazzjoni ġew emendati dan sabiex il-proġett ikun aċċessibbli għal kulħadd. Tantu hekk li l-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità qablet ma' dawn l-emendi u bħalissa il-Waste qed tistenna lill awtorità tal-ippjanar jitikkonkludi l-applikazzjoni u toħroġ il-permess. Bħalissa għaddejjin it-tħejjiet biex toħroġ is-sejħa għall-offerti biex ikun jista' jibda x-xogħol. Il-Ministru Herrera spjega wkoll kif dan it-tender se jkun qed jinħareġ biex isiru xogħlijiet ta' titjib fil-Qortin biex dan is-sit ikun affattat sabiex jinfetaħ għal pubbliku. Spjega kif it-tender ġie ppreparat u qed jiġi vvettjat mid-Dipartiment tal-Kuntratti fejn mistenni jkun konkluż fil-ġimgħat li ġejjin. Qal kif jekk kollox jimxi kif pjanat dan il-proġett ikun jista' jibda fl-aħħar kwart ta' din is-sena u jitlesta għal nofs l-2020. Il-kulħadd qalet kif lejn tmiem is-sena li għaddiet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ipprovat tagħti l-impressjoni li l-Gvern kellu xi ħsieb jerġa' jiftaħ din il-miżbla. Iżda xhur wara qed jerġa' jirriżulta kif dan mhux il-każ tant li l-Gvern għandu miri ċari dwar ir-riabilitazzjoni ta' dan l-ispazju. Palma permezz tal-Waste għandu wkoll dwar żoni oħra fosthom wiet il-Fulija fin-nofsinhar tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.